Sinjuri, lejla tajba u l-festa tajba nil-għakom għal 25.05 tal-lum l-ewel ta' Mejju, ftit minuti biss wara attività mill-lisba, attività kbira li organizza l-Partit Laburista fi Piazza Kastilja u bladu bita xej se nkunu qed nagħmlu referenza u naraw siltiet minn din l-attività ta' jum il-ħaddien fil-Belt Valletta matul il-programm tagħna. Naturalment, Rebecca, miegħi biex meċu dan il-programm tal-lum. Lejla tajb, Rebecca. Lejla tajb, Pablo, kif inti? Tajb, ħafna. Tizzijad biss war il-Prim Ministru indirizza folla mdaqsa ħafna fi Piazza Kastilja l-lum se nkunu qed niddiskutu siltiet mid-diskors tal-Prim Ministru. Diskors li tant kien mistenni mill-attivisti tal-Partit Laburista. Ritratti li rajna minn Piazza Kastilja rajna kif kienet maħnuqa bin-nies bil-kuluri abjad u aħmar il-kuluri tal-Maltin. Ekku, sa tant qed naraw xi ritratti, Rebecca ta' ftit tal-ħinilu kif taraw Piazza Kastilja miżawda bin-nies li jattendew, oħrajn li ma attendewx setgħu segwu naturalment mod dirett id-diskors tal-Prim Ministru fuq One ftit tal-ħinilu u dawn huma ftit mixeni li friski friski dawn kemm waslulna qed inwasluhomkom waqt il-programm tagħna 2505 li ma diskorsi se nkunu qegħdin niddiskutu kif qedna tajjeb mal-mistiedna. Ekku dawn il-kuluri li jattaraw hemmhekk jissimbolizzaw kemm iċ-ċelebrazzjoni tal-lum hija ċelebrazzjoni tal-poplu Malti kollu. Iżda se jkollna wkoll kollegament ma' Naomi Kakija, il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti sabiex magħha nitkellmu dwar l-attività li ser itellgħu iż-żgħażagħ nhar il-ġimgħa 3 ta' Mejju fil-BMX Pembroke. Hemmhekk se nkunu niddiskutu magħha x'inhu lan ta' din l-attività li fiha ser ikun qed jindirizza iż-żgħażagħ il-Prim Ministru Joseph Muscat. Nafu kif dawn l-elezzjonijiet taż-żgħażagħ ser ikunu importanti ħafna. Hekk kif għandna l-vot 16 għall-ewwel darba u għalhekk inħeġġukom sabiex tibqgħu magħna biex tingħataw aktar dettalji. Iżda nibdew mill-ewwel bid-diskussjoni mal-mistiedna tagħna f'idejk Pablo. Grazzi ħafna Rebecca, iva bladu bida xejn għandna ħafna siltiet li se nkunu qegħdin niddiskutu mal-mistiedna tagħna bi pjaċir nilqa' fostna l-onorevoli membru parlamentari Robert Abela. Salim lek Pablo l-kull min qed isegwina. Għandna bl-adrenalina ġejjin. Mhux vera, ekku, ekku. Verament ċelebrazzjoni enormi tal-ħaddim. Ħafna, ħafna, sena wara l-oħra. Festa favorita tiegħi l-festa tal-ħaddim. Niċċelebraw il-ħaddim għax huwa l-ħaddim illi naħseb jekk inti kellek tasar. L-iktar raġuni għal pajjiżna mhux għal quddiem huwa l-ħaddim. Għax aħna m'għandniex riżorsa naturali. L-unika riżorsa li għandna huwa l-ħaddim u l-qalb kbira tal-Malti. Mana wkoll nilqgħu lil-Mirana Ġu Silvio li hija parteċipanta tal-lid, lejla tajba lilek Mirana. Sellim lek Pablo nilaqgħu ukoll miegħek biex nagħti l-festa tajba lill-ħaddiema kollha, l-ħaddiema li kienu fil-qofol tad-diskors li jagħmel il-Prim Ministru Joseph Muscat kif iddeskriva dan il-poplu bħala poplu biżel. U l-poplu laqa' lajta tal-Prim Ministru sabiex jinġabar biħġaru ġewwa Pjazza Kastilja u hekk għamel. U Dr. Debra Xkembri, il-lejla tajba lilek. Il-lejla tajba lilek, kull minn qed jarana. Il-festa tajba lil Maltin u l-Lawċin kollha li jagħmlu dal-pajjiż tagħhom mill-aħħar dak li hu. Waħda mill-iktar affarijiet importanti li għandna f'dal-pajjiż huwa n-nies li jixprunaw dejjem il-pajjiż il quddiem. Xi ħaġa interessanti li għamel aċċenna li għal-Prim Ministru propju fid-diskors ftit tal-ħinilu huwa tliet pilastri li se nkunu qegħdin niffukaw fuqhom priorità għal pajjiżna fi żmien li ġej, l-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklużjoni. Aċċenn li ta' spiss jagħmel għalih il-Prim Ministru u xi ħaġa li hija propju frott ta' dan il-ġit li tkattar matul dan is-snin u ma' ċertu sfidi li għandna quddiemna li ma' sfidi l-essi li naffaċċjahom kif għamel ta' preferenza għalih il-Prim Ministru. Sfida u partikolari li għamel aċċenna li kienet propju dik tal-housing u ħanna ra propju din is-silta mid-diskorsi jew nkunu nistgħu nitkellmu dwar dan. Qed naħdmu fuq proġetti li qatt ma nħolmu qabel bħal dak enormi fil-Marsa. Jew oħrajn li ħadd ma kien jaħseb li setgħu jsiru bħal-link permanenti bejn Għawdex u Malta. Iżda wkoll ħdimna fuq proġetti li għalkemm jidhru aktar sempliċi xorta baqgħu ma sarux fi kwarta seklu. Bħal dak li permezz tiegħu nagħmlu t-toroq kollha tal-pajjiż fuq medda ta' 7 snin. Proġett li jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u tan-negozji Maltin u Għawċin. U wara snin twal fejn il-gvern ma kellux flus x'investi fil-housing soċjali u prova jilli pazza bi proġetti iżolati
aħna l-lum qed nagħmlu l-akbar proġett ta' housing soċjali f'erbejn sena f'dan il-pajjiż. Minx dubju illi l-infrastruttura hija xi ħaġa li bħalissa qed narawha madwarna issieħ ma saritx qabel għaliex ma kienx hemm l-opportunitajiet, ma kienx hemm il-finanzi neċessarji, ma kienx hemm il-ġid li tkattar biex ċertu proġetti setgħu jsiru fosthom anke kif għamel aċċenna l-ħi Prim Ministru dak tal-housing. Ecco, l-infrastruttura mhijiex biss it-toroq, principalmente hija t-toroq imma mhux biss għandek l-isptarijiet, għandek is-sistema tal-produzzjoni tal-ilma, dik kollha parti tifforma parti mill-infrastruttura ta' pajjiżna. U naqbel ma' tliet pilastri li semma l-Prim Ministru, l-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklusività. Waqgħet magħhom ukoll tajjeb tant tajjeb, it-tliet prinċipji ewlenin li fuqhom huwa msejjes il-Partit Laburista, dak tal-ugwaljanza, dak tal-ġustizzja soċjali u dak tal-mobilità soċjali wkoll. U naħseb id-diskors tal-Prim Ministru llum u tqablu wkoll mad-diskors simili li jagħmel fl-eluq tal-konferenza ġenerali. Huwa wieħed li tanti qarreb lill-Partit Laburista mal-eruq tiegħu. U għalhekk jekk tgħidli waħda mill-isbaħ kampanji li qattext din il-kampanja, għaliex anke tema ċentrali, it-tema ta' viċin in-nies, il-messaġġ ċentrali dejjem qed ikun Partit Laburista viċin in-nies, gvern viċin in-nies. U dik toqtok ħafna. Partikolarment focus fuq iż-żgħir. F'kull diskors li qed jagħmel il-Prim Ministru kemm fejn tidħol it-tema tal-inklusività, kemm it-tema tal-mobilità soċjali, dejjem l-enfasi hija fuq iż-żgħir, li żgħir jitla l fuq, tan-nofs jitla biċċa oħra l fuq, u naħseb hemmhekk fejn verament irridu nikkonċentraw. Għaliex illum li pajjiżna tigawdi minn ekonomija robusta, ekonomija li tant imxiet il quddiem ġenerazzjoni ta' ġid illi telat il fuq ħafna, irridu nibdew naħsbu, mhux nibdew naħsbu forsi mhux il-kelma addattata, nkomplu naħsbu jew nenfasizzaw iżjed tkun il-kelma iktar addattata għax dejjem ħsibna, imma l-enfasi llum titmur ukoll fuq min anke sforz il-ritmu b'saħħtu li qabdet l-ekonomija, sforz il-mod kemm daret bis-saħħa rota ekonomika, ikollok bin hija dik hija realtà li hija allura. U li hemmhekk inti bħala gvern b'ruq soċjalisti u ma nistħux ngħidu li għandna ruq soċjalisti għalkemm il-Partit Nazzjonalisti qed jgħajjarna li aħna soċjalisti, aħna gburin li aħna soċjalisti. Hemmhekk li inti tittifoka u taħseb fuq min huwa allura, fuq min jista' jitliktar il-quddiem. Għandek persuni u sfera fis-soċjetà tagħna li bil-fors allura jew minħabba mart, jew minħabba li minkejja dak kollu li tagħmel hemm ċertu kundizzjonijiet li jżommu allura jew minħabba nuqqas edukazzjoni. Naħseb hemmhekk irid ikun il-focus ta' gvern tagħna fix-xhur fis-snin illi ġejjin li dejjem inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja anke ta' min huwa allura. Ekku l-Prim Ministru Miran għamel diskors mill-isba' kif semma Robert li elenka il-mixja li jagħmel dan il-pajjiż 50 snin, il-qabża kbira li saret 50 snin, però madana kollu hemm sfidi ġodda. Sabi huwa li konxji ta' dawn l-isfidi u lesti li nidħlu biex nelbuhom dan l-isfidi. U xi ħaġa l-Partit Laburista qisu għandu issa sar sinonimu li kull ħaġa li wieħed b'xi mod jew ieħor jasal li wieħed ta'. Iva Pablo, naħseb beda tajjeb il-prim illi spjega minn fej tlaqna. Għax aħna tlaqna minn pożizzjoni bħal meta ikollok coach ta' tim tal-futbol illi fil-bidu tal-istaġuni tnaqsulu 4 punti u jrid jara kif se jwassal it-tim sal-aħħar tal-istaġuni jirkupra dak l-iżvantaġġ li kellu biex sa fl-aħħar tal-istaġuni mbagħad jieħu l-frott ta' staġun ta' ħidma. Tlaqna minn ekonomija illi kienet wifqa staġnata u f'sitt snin wasanna lil dan il-pajjiż biex jibda jaħseb issa għall-futur ta' wliedna. Għaliex meta ngħidu Malta f'qalbna, naħseb kull min ikun involut fil-politika, l-wlied ikunu fiċ-ċentru ta' kull diskors li jagħmel. Jiena nu pjaċir nisma' li l-Prim Ministru jitkellem dwar l-edukazzjoni u ħeġġeġ li żgħażagħ biex u lil studenti tagħna biex ikabbru l-ħiliet tagħhom. Għaliex għadha bitgħidek irridu nkunu innovattivi. L-edukazzjoni li titkun iċ-ċentru u l-qofol ta' kollox. Għaliex jekk ma jkunx żgħażagħ ħiliet f'dak kollu li qed nipprovaw nwasslu f'dik l-innovazzjoni, l-artificial intelligence, blockchain, mhux ħajkollna dak il-workforce illi jkollna bżonn biex inkomplu nkabbru il-cake li Joseph darba spjegaħ bħala cake ċkejken flok nipprovaw nqasbu bej ħafna nies mhux aħjar inkabbru dak il-cake u naħseb li bdaw l-aħħar 6 snin, Joseph hekk għamel, kabbar il-kejk biex il-biċċa kejk li nieħdu jkun ugwali għal kulħadd.
Illum inserta kollha anniversarju tal-15-il sena minma ta' Malta inaqdet fl-Unjoni Ewropea flimkien ma' 9 pajjiżi oħra konna 10 dak iż-żmien li tħanna fl-Unjoni Ewropea. Illum sar ukoll aċċenn għal dan. U ħa naraw daqsxejn il-diskors li jagħmel il-Prim Ministru l-aċċenn li jagħmel dwar l-Unjoni Ewropea u naturalment kif hemm ħadd ieħor iħares lejna dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-Maltin vis-à-vis l-Ewropej. Inut li tilaba tal-Ewropew jekk illum tipprova tbeżża bil-barranin u tiżra l-mibeda lejn min mhux Malti. Għalulna f'qajna lil Malta bil-barranin. Tafu biex f'qajnija lil Malta, biex xogħol u bil-ġid f'qajnija lil Malta. Dawn il-messaġġi ta' ħaddieħor huma messaġġi simili wis għal tal-lemin estrem u lilna mhux se jbeżżawna, anzi iħeġġuna aktar għax nafu fejn tħabbad qalb il-Maltin. Our heart is in the right place. Malta's heart is in the right place, BPTI. Debora, mek aċċenn diretta situazzjoni preżenti, forsi hemm ħafna li jirridu għata Ewropej, però on paper, meta jiġu għal-fatti, meta jiġu għall-azzjoni, l-istorija differenti. U din xi ħaġa qed naraw anke matul din il-kampanja. L-aċċenn li jagħmel il-Prim Ministru għal Malta mifquqa barranin. Ma stennejt qatt li ħa nara xi ħaġa simili, dan għamel aċċenn għalih il-Prim Ministru, u xi ħaġa li kienet pjuttost insolenti għal ħafna Maltin. Ewropej wara kollox. Ħna meta tħallna fl-Ewropa tħallna biex niffurmaw parti minn grupp ta' nies. Dawn il-grupp ta' nies huma parti llum il-ġurnata minnha. Jiġifieri inti ma tistax tkun trid l-Ewropa ma tkunx trid l-Ewropej. Jiġifieri ma tagħmilx sens li jgħid xi ħadd Malta nfaqad bil-barranin, ma tistax tbeżża lill-Maltin bil-barranin. Għaliex? Għaliex il-Maltin u l-barranin għandhom xi ħaġa komuni. Huma Ewropej. U aħna dal li qegħdin niċċelebraw fil-15-il sena, it-tema tal-inklużjoni kienet tema illi fil-5 snin li għamilna fil-gvern ftit inqas u bħalissa dejjem ħdimna għatih fuqha. Jiġifieri jekk kienet ixu, bdiet di minn żmien il-kampanja forsi ħadd tad-divorzju li anke il-Prim Ministru għamel aċċennanija ftit ilu u anke. Imxejna għal civil rights iktar għaliex imbagħad infetħu iktar il-bibien għal drittijiet ċivili. Indunajna illi l-Maltin iriduhom dawn id-drittijiet illi mhux veru kienu l-Maltin li qed iżommu lura din l-aġenda, imma kien il-gvern preċedenti li kien qed iżomm din l-aġenda lura. Meta ftaħna l-bibien u daħħalna il-żwieġ ugwali, daħħalna drittijiet ta' transgender, bdejna nirrealizzaw li inti iktar ma tagħti drittijiet ċivili, iktar ma tkun inklusiv, iktar ħajkollok poplu kuntent. Fl-aħħar mill-aħħar l-inklużjoni u l-kustjoni tal-barranin jaħdmu mal-Maltin, eċetera, hija facet differenti ta' din l-inklużjoni. Inti kollok poplu illi jaf jgħix ma' xulxin, jaf jgħix ma' nies illi huma differenti bil-ġeneru tagħhom, bil-mod ta' kif jesprimu s-sesswalità tagħhom, jekk humiex Maltin jew barranin, u din hija xi ħaġa tajba. Din hija xi ħaġa li naraw u nipprovaw inrawmu f'uliedna li huma żgħar. Meta għandna skejjel, pereżempju, jiena ġejja minn San Pawl il-Baħar, għandna skola li għandha ħafna barranin fija, hija xi ħaġa li niċċelebraw id-diversità, hija xi ħaġa li niċċelebraw u iktar ma nitgħallmu ngħixu flimkien, iktar se jkollna poplu li ħares b'kuntentizza lejn il-ġejjieni. Il-Prim Ministru għamel dan il-punt. Inti għamilt aċċenn propju għal dan l-aspett ta' inklużjoni u x'taqt li naraw flimkien l-aċċenn li għamel għalih fid-diskorsi jew il-Prim Ministru dwar dan u nfakru wkoll li kellna lill-Viċi President Frans Timmermans li wkoll għamel dan l-aċċenn u ħeġġeġ li dak il-ġid u l-avvanzi li għamel il-pajjiż tagħna jittama li jarru f'pajjiżi oħra. Ġifieri din kien hija xi ħaġa pożittiva nkunu nistgħu nitkellmu dwar dan aktar tard. Però hija naraw daqsxejn dwar l-inklużjoni x'qal il-Prim Ministru llejla. Infakkarkom biss kemm il-darba kien hemm ipprova jbeżżana.
Mus semmu l-lura 47 senilu meta tajna l-vot l-nisa. Immu l-lura ftit ta' senilu meta daħħalna dritt li wieħed jista jieħu ċansi jħorf l-imqabba. Id-divorzju x-maqalu l-nix. L-istess għamilna meta daħħalna l-equal marriage. Iż-żwieġ in-daqs. Id-dritt li kulħadd jiżewweġ lil min ieħob. Jew meta ġejna biex indaħlu liġijiet biex aktar familji jkollhom ulied. Bessaw! Bessawkom! Anzi, ippruvaw ibessawkom għaliex aħna ma bżajniex u maħniex se nibżaw! Hemm minna u daħħalna l-bidla iż-żmien daqsant malajr. Illum nirrealizzaw li l-ilmien ma kienx tagħmilu differenza f'ħajtu dik il-bidla baqa' għaddej. Fil-waqt li dawk li kienu t-tolqotom, dew jiexu ħajja aktar kuntenta. Dak huwa ftit mill-ħidma li l-Partit Laburista fil-Gvern għamel fil-qasam tal-inklużjoni, però l-Prim Ministru wkoll semma l-fatt li għad hemm sfidi ġodda għaliex kull darba li timxi pass il qudiem dejjem ħassib sfidi ġodda qudiemek. U sfida li għamel enfasi dwarha l-Prim Ministru kienet propju rappreżentanza ta' aktar nisa fil-parlament. Robert, inti naturalment ditejxa b'mod regolari. Il-bżonn li kif qalet ukoll Debora, għal benefiċċju tagħna l-kol ikollna rappreżentanza femminili mhux biss fil-parlament, però fejn hemm nuqqas ta' rappreżentanza femminili. Anka fejn jiġru d-dritti ċivili fadlilna sfida li nibdlu l-mentalità, jew nkomplu nibdlu l-mentalità għaliex on paper illum naħseb l-iktar pajjiż li avvanzajna għal dak li huma drittijiet ċivili, però għad hemm mentalità li għadha lura. Waqt hemm mentalità li għadha mhix miftuħa biżejjed, qatt m'għandniex biżejjed tolleranza għadna għalkemm ngħidu illi għandna inklużjoni mhux kulħadd huwa konvint illi għandu jkollna l-inklużjoni, jiena nemmen illi drittijiet ċivili jagħtu d-dinjità lill-bniedem u meta inti temmen verament fid-drittijiet ċivili tkun verament qed temmen fid-dinjità tal-bniedem. Jinkemm jiena kburi li tqaddejna l-liġijiet illi għaddejna ma konvint fihom fil-prinċipju, mhux biss li votajt favorihom imma li konvint fihom fil-prinċipju ngħixhom, nipprova ngħixhom u nipprova nikkonvinċi lil min għadu mhux qed jemmen biżejjed illi isma' dik hija triq il-qudiem u hija triq li tagħmel ġustizzja u li vera tagħmilna nemmnu fl-ugwaljanza. Għaliex l-isbaħ prinċipju li jista' qed ikollok li titratta lil kulħadd indaqs li temmen fl-ugwaljanza. U nemmen li meta inti tkun qed taħdem favur id-drittijiet ċivili u lis-saħħa id-drittijiet ċivili tkun hemmhekk verament qed temmen fil-prinċipju tal-ugwaljanza. Il-kwistjoni tar-rappreżentanza aktar indaqs milli llum bejn iż-żewġ sessi fil-Parlament hija dibattitu jaħraq. Dibattitu jaħraq illi naħseb nqabad sew fil-pajjiż issa wkoll hemm min huwa favur, hemm min huwa kontra. Jiena ngħid illi 50 sena ilu kien il-Partit Laburista fil-Gvern illi introduċa dritt tal-vot lill-mara. Minn dak iż-żmien sa llum kemm avvanzajna? Ftit illi xejn. Fil-verità fil-rappreżentanza mullura għal 1947 ħares illum, in-numri baqgħu bażikament dawk illi kienu. Jiġri hemm min huwa kontra il-prinċipju illi jiddaħlu l-miżuri pożittivi biex ikun hemm assukurat rappreżentanza aktar ugwali. Jiġri huwa mekkaniżmu dan kostituzzjonali meta eventwalment jiddaħħal illi se jkun qed jassikura li jekk sess se jkollu anqas minn 40% rappreżentat, allura jidħol dan il-mekkaniżmu fejn jiżdiedu n-numru ta' siġġijiet mhux ħajtlef xi siġġu xi ħadd biex ħajkollok il-proċess elettorali. Se jsir b'mod normali kif inhu għallum bil-metodu tradizzjonali. Mbagħad wara se jkollok it-tieni proċess li bis-saħħa tiegħu se jżdiedu numru ta' siġġijiet favur dak il-membri tas-sess lanqas rappreżentat. Nisa, mhux qed ngħid nisa, qed ngħid is-sess lanqas rappreżentat. Imma ir-realtà turik illi jista' jkun ma taqbilx mal-metodu ma bħala fatt għandna problema bin-numri. Jew se naċċettaw li nibqgħu b'sitwazzjoni rappreżentanza fil-Parlament li hija miżera fejn tidħol in-nisa u naħseb in-nisa għandhom valur enormi xi jikkontribwixxu fil-ħajja pubblika u rridu nagħmlu dawn il-miżuri nemmen. Hija miżura temporanja ta' tibni snowball effect, jiġifieri fejn is-sistema mbagħad tibda taħdem waħda u eventwalment dal-mekkaniżmu wkoll. Hemm sunset clause probabbilment illi mbagħad eventwalment jitneħħa. Meta ma jkunx hemm iktar bżonn. Qabel ma dura r-riklami xtaqt nisma' xi l-vuċijiet tan-nisa li għandna. Naħseb ir-riforma tmur iktar minn hekk għaliex inti nieħdu l-programm lead.
Meta Dr. Joseph Muscat ħabbar ftit wara l-elezzjoni illi xtaq li jara aktar nisa fil-politika, ma minx statement u waqfem. Ħareġ dan il-programm li flimkien ma' Dr. Miriam Darli, illi f'daw l-aħħar sena. Kif kont parteċipi? Jiena kont fl-ewwel grupp ta' lead, illi Dr. Joseph Muscat stess kien impressjonat bin-nisa illi avviċinaw il-parti tal-ewwel darba u l-fatt illi ma kienx jobsor illi dawn in-nisa li forsi qatt ma resqu lejn il-partit, però issa resqu lejn il-partit. Jiġifieri inti bħala partit bħala gvern mhux qed tipproponi din ir-riforma biss u tieqaf hemmhekk. Jiġifieri qed timbotta aktar nisa, qed tagħtihom il-lodot meħtieġa biex ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja politika u hemm miżuri oħra li jiena ngħid li jistgħu jibdew minn issa meta nitkellmu fuq ħinijiet aħjar ta' seduti parlamentari, meta nitkellmu fuq childcare u family rooms fil-parlament, dawn huma miżuri li jistgħu jibdew minn issa għaliex diġà għandna parlament. Diġà għandna parlament li magħmul minn membri żgħażagħ familja bit-tfal żgħar. Jiġifieri jekk qed intejbu l-ħinijiet ta' seduti parlamentari mhux qed tiggwadanja l-mara biss, qed tiggwadanja l-familja. Common denominator jibqa' dak, Debora. Jiena naħseb li jekk aħna jkollna rappreżentanza ugwali fil-Parlament, se nkunu enriġed għaliex inti jkollok aspetti differenti lill-mara u r-raġel ikunu qegħdin iħarsu lejhom. Jiġifieri l-istess suġġett mill-lenti ta' mara u mill-lenti ta' raġel jitħarsu ftit differenti. U naħseb li hija meta nġibu dawk il-femijiet flimkien illi inkunu qegħdin nagħmlu liġijiet iktar wholesome biex niftehmu, iktar tajbin. Il-Prim Ministru saħaq fuq dan ukoll għax qal għandna bżonn nibdlu ħafna affarijiet biex intejbu fil-qasam tal-igwaljanza li diġà għamilna ħafna imma fadal ukoll. U li iktar ma jkollna nisa allura rappreżentanza gwali. At the top, fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, dan inkunu nistgħu nagħmluh aktar. Allura il-fattur tal-mara illi timxi l-qudiem anke fejn tidħol rappreżentanza parlamentari mhijiex taġid biss għall-mara, hija taġid għas-soċjetà bħalma kienet taġid għas-soċjetà meta l-Gvern Laburista għamel ħafna inċentivi għan-nisa biex jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Inti ttejjeb il-pensjonijiet għax għandek workforce ikbar, għandek in-nisa li qed jikkontribwixxu, għandek in-nisa illi għallimthom marru l-università qed jiggradwaw iktar illum il-ġurnata ma mbagħad kont qed titlifhom. Mela llum il-ġurnata dak illi aħna bħala pajjiż inħallsu għalih l-edukazzjoni tal-mara bħal dik tar-raġel ma tkunx u mbagħad inti qed titlifha fix-xejn. Dwar dan se nkunu qegħdin nisimgħu l-kummenti wkoll tal-Prim Ministru, però qabel għandna ftit waqfa qasira ta' ftit reklami kif inkunu lura se nkomplu niddiskutu mal-missiedna tagħna. Għakom l-ura għal 2505 u natikom il-komplement tal-festa tajba. Mal-bisidna tana konna qed nitkellmu propju dwar l-aspet ta' nisa illi fċertu oqsma fostom anke pala rappresentanti fil-parlament u ma f-minoranza u ċertu miżuri li se nkunu qegħdin naraw jiġu dibattuti fil-ġranet li ġejjin diġà bdejna, però se nkunu qegħdin naraw aktar dwar dan. U xtaqt li nisimgħu l-kummenti li tal-Prim Ministru waqt diskors li jagħmel f'Pjazza Kastilja propju dwar dan l-aspett. Ħadd ieħor jipprova jgħidilkom li n-nisa u l-irġiel tagħna huma l-għar fl-Ewropa. Aħna naħdmu biex inkunu l-aqwa, nibqgħu l-aqwa u nsiru anke aqwa. Ħadd ieħor jenfasizza li m'għandniex risorsi. Jien nemmen li għandna l-aqwa risorsa. Għandna lilkom il-ħila tagħkom tal-poplu Malti u Għawġi. Poplu li flimkien kapaċi nelbu l-sfidi u nobdluhom f'opportunitajiet. Din xi ħaġa li ilna naraw mhux biss waqt din il-kampanja imma matul is-snin illi t-maqdir
u tkasbir tal-Malti f'istituzzjonijiet Ewropej. U naħseb dinja xi ħaġa li sfortunatament ħadmet għaliex titfattajn illum għada u petada xi ħaġa sejħel. U din xi ħaġa li l-Prim Ministru anke meta kien preżenti hawnhekk għamel aċċenna liha li sfortunatament hemm min jemmen jew jrid juri li għandu l-Malta f'qalbu però mbagħad meta jiġu għal xogħol li wedqu ma' istituzzjonijiet Ewropej jaħdem bil-kontra. Robert. Li tagħmel il-ħsara fil-ħajja faċli, li tagħmel il-ġik diffiċli. U sfortunatament dik hija l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista li jitfa' kemm jiflaħ ħsara, jipprova jagħmel kemm jiflaħ ħsara lil pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar għaliex li inti tmur barra l-pajjiż u tagħmel ħsara lil Prim Ministru jew tagħmel ħsara lill-ġudikatura Maltija għaliex ħafna drabi l-attakki jkun fuq is-sistema ġudizzjarja tagħna. Qed tagħmel ħsara lil Malta fl-aħħar mill-aħħar. Issa x'qed jipprova jagħmel il-Partit Nazzjonalista jew esponenti ewlenin tiegħu fosthom David Kazar ġajna rajnih f'daw l-aħħar ġranet b'attakk speċifiku. Attakk li jiddispjaċini ngħid huwa xprunat minejra lejn il-Prim Ministru, jiġifieri li jgħid x'inhu l-intenzjonijiet tiegħu li ma jħallix li l-Prim Ministru jagħmel hekk u javvanza hekk, jiġifieri dawn huma affarijiet li kważi kważi għastemmel li qed tismagħhom b'widnejk. Però David Kazar jħoss li għandu jgħidhom pubblikament l-intenzjonijiet tiegħu u għalhekk l-importanza li fil-25 ta' Mejju li ġej ċans wieħed għandna, wieħed li għandek ftit sigħat 15-il sija fil-25 ta' Mejju li fihom għandek il-poplu kollu jien inti kull wieħed waħda minnha għandu dritt li jgħid ejja waqfu dal-attakk insensat kontra Malta. U l-votu huwa l-unika għodda li għandna li waqfu dawn l-attakki għaliex barra l-vot qed ma jista' jagħmel xejn. U għalhekk l-importanza mhux biss fuq dawk li beħsibhom jivvotaw lill-Partit Laburista, imma wkoll fuq min beħsibu jagħti l-preferenza tiegħu lill-Partit Nazzjonalista. Li hemmhekk hemm kandidati wkoll li bejniethom hemm ir-responsabilità li tittażel. Lil dawk il-kandidati li minissa juru l-intenzjoni tagħhom, setku l-istrateġija tagħhom. Lil dawk il-kandidati illi fl-aħħar 5 snin ħlief ikissru isem pajjiżna m'għamlux, dak mhux denju li jkunu fil-Parlament Ewropew. U għalhekk l-importanza li l-poplu Malti jiddeċiedi baqal. Ktejt li hemm tim formidabbli 14-il kandidat fil-Partit Laburista għandek l-imbarazzo della ġelta. Għaliex hemm ktelenka kandidat kollha esperti fil-linja tagħhom, però hemm element komuni bejniethom li mħabba lej pajjiżna. U naħseb dik hija l-karatteristika ewlenija li hemm bejn il-kandidati kollha li ħajkunu qegħdin jirrappreżentaw jew jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista għall-maġġoranza jkolli ngħid tal-kandidati li se jkunu qed jikkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista li mħabba lejn il-pajjiż li hija li dik il-kwalità ewlenija li tikkaratterizza l-kandidati tal-Partit Laburista anke f'diskorshom nieħu pjaċir insegwihom wieħed wieħed kollha jitkellmu b'imħabba lejn il-pajjiż. U fl-aħħar mill-aħħar xi miżbaħ minn Malta u ma tkunx tħobb il-pajjiż. Kif tista' attenti tgħid li jiena politiku denju li nkun elett mill-poplu Malti. Illum bħala mistieden speċjali ħadd pjaċir nara d-diskors ta' Frans Timmermans li huwa l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea wkoll kandidat għal President tal-Kummissjoni Ewropea, illi dan jikkontrasta ferm ma' diskorsi bħalmhuma ta' David Kazi u esponenti oħra tal-Partit Nazzjonalista. Ħa naraw daqsxejn il-kumment li ta' lill-luf li kien hemm miġbura fi Pjazza Kastilja ftit tal-ħinilu Frans Timmermans. Congratulations to you who have made out of a country that was struggling so many years ago one of the pearls in the crown of the European Union today. Deborah. A jewel in the crown of the European Union. Jiena nieħu pjaċir bħal kull Malti u Maltija. Irrispettivament minn jekkux nazzjonalist jew laburist jew mal-ima partitu. Jekk int Malti tieħu pjaċir tisma' lil xi ħadd jiddiskrivi lil Malta b'dan il-mod u l-istess mod jiddispjaċik sew jekk int nazzjonalist jew jekk int laburist ikun x'ikun jiddispjaċik meta tara nies eletti mill-poplu biex jirrappreżentaw lil Malta u l-Maltin ikkasbru isem Malta. Għaliex? Għaliex inti janki jekk int nazzjonalist u dan jinnemnu b'saħħa kbira taf illi ħsara lil Malta tfisser ħsara lil Maltin. Lil Maltin kollha irrispettivament x'kulur huma, aħna maħniex bħalissa hemm il-Partit Laburista fil-Gvern. Il-Partit Laburista qiegħed fil-Gvern, imma l-Gvern mhux tal-Partit Laburista, il-Gvern huwa tal-Maltin.
U għalhekk nieħdu pjaċir meta xi ħadd imur barra minn Malta u jagħmel il-ġid il-pajjiż għax il-ġid irridu għall-pajjiż kollu irrispettivament x'kulur int. Aħna rridu ġid għall-Maltin kollha. Rridu naraw il-mobilità soċjali għall-Maltin kollha lil kulħadd irridu jitla' l-fuq u bl-istess mod jiddispjaċina. Meta naraw lil xi ħadd ikażbar isem pajjiżna u jagħmel ħsara lill-Maltin u naqbel ħafna ma' Robert. Aħna bħala Maltin rridu nażlu rappreżentanti tagħna. Il-Partit Nazzjonalista wkoll għandu għażliet jagħmel u naħseb illi dan huwa mument kruċjali biex lill-pajjiż nantuħ l-aħjar nies biex jirrappreżentawna l-iktar nies li għandhom vera għal qalbhom lil dan il-pajjiż u lil niesu lil dan il-poplu li tant huwa ħabriki illi jrid jaħdem u ma jridx lil min ixekklu. Kemm billi jitfa' tibat forsi fuq dan il-pajjiż ġust biex jirbaħ punti politiċi. Fil-verità naħseb li l-punti politiċi wieħed irid jara kemm ikun qed jirbaħhom jew le għax naħseb it backfires greatly. Imma għan nażla quddiemna u importanti li din nażla noħduha bis-serjetà li noħorġu nivvutaw anki f'dawk il-lokalitajiet fejn m'hemmx wieħed forsi m'hemmx għażliet tal-Kunsilli Lokali. Irridu illi noħorġu l-kulħadd jivvota biex daw l-għażliet nagħmluhom u nagħmluhom tajjeb. Jina li hija l-għażla hija ċara fil-25 ta' Mejju li nivvutaw lil kull min hemm fuq it-tikit tal-Partit Laburista għaliex hekk irridu vera li fuq bażi Ewropea jkollna tarka għal pajjiżna dawn jistgħu jagħmluh biss u bil-provi ċara kienet dawn l-aħħar 5 snin kellna 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista jagħmlu ħsara kbira lil pajjiżna. Mbagħad kellna 3 MPs tal-Partit Laburista illi kienu ta' tarka dejjem mhux għall-partit għall-Malta. Mbagħad tisma' lil Frans Timmermans jitkellem b'opinjoni daqshekk tajba ta' pajjiżna li jiddiskrivina bħala pearls fil-crown tal-Unjoni Ewropea u jagħmel appell lil pajjiżi oħra biex jsegwu l-linji li ħadet Malta, jsegwu l-passi li għamlet Malta f'dawn l-aħħar 5 snin. Jiġifieri kif qed lek Pablo, jiena li hija l-għażla mhux għandna għażla, l-għażla hija waħda ċara. Sinjuri, nfakkarkom qed insegwu 2505 inħu l-opportunità biex nfakkarkom illi għada 2505 se joħroġ minn hawnhekk bħalma għamlet il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista wara kollox se nkunu qrib in-nies u għada se nkunu minn taħt it-tinda f'Ħadd Żebbuġ fis-sitta ta' filgħaxija. Lek nistednukom iż-żebbuġin kollha mhux biss, kull min jixtieq jattendi jista' jagħmel dan mela fis-sitta ta' filgħaxija il-programm 2505 minn taħt it-tinda f'Ħadd Żebbuġ. Infakkarkom ukoll illi għada l-Prim Ministru se jkun qed iżur il-komunità fis-siġġiewi fil-ħamsa u nofs. Ġifieri dawn huma żewġ appuntamenti iktar hemm musajjaddi żmien issa aktar se jkunu qed jiżdiedu, tajb li ddaħluhom fid-djarju tagħkom fil-ħamsa u nofs is-siġġiewi il-Prim Ministru jżur il-komunità tas-siġġiewi biex imbagħad f'Ħadd Żebbuġ aħna jkollna l-programm fis-sitta ta' filgħaxija minn taħt it-tinda illi se nkunu qegħdin inwaslulkom live minn hemmhekk. Semmejna ż-żgħażagħ u se nkunu qegħdin nitkellmu dwar iż-żgħażagħ, però ħanħalli f'idejn Rebecca għaliex ħadd laqgħana ma' ukoll aktar xogħol li qed jagħmlu iż-żgħażagħ fi ħdan il-Partit Laburista. Ekku, kifet tajjeb inti Pablo, sa ser ninnaqdu ma' Naomi Kakija, l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, sabiex tkellimna dwar l-ewwel event tal-kampanja Start. Insellimlek Naomi u grazzi tal-inqgħad magħna. Insellimlek Rebecca, baxni eżatt kif lestejna mill-impenji tagħna hawnhekk fi Pjazza Kastilja l-impenji tal-Forum Żgħażagħ Laburisti fl-ewwel ta' Mejju. Issa nħarsu quddiem għall-attivitajiet li jmiss, kifet tajjeb inti nhar il-ġimgħa għandna l-ewwel attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti b'din il-kampanja, l-kampanja Start, ħankunu qegħdin nilqgħu lil Prim Ministru ġewwa Pembroke fil-BMX Track, Indoor Track f'Pembroke. Hija attività li ħatkun differenti ħafna minn tas-solt u attività illi qegħdin naħdmu ħafna biex nagħtuha xelta differenti għalkemm xorti ħatkun attività politika, però qed intuha naqra twiż differenti, però mhux ħa nikxef xejn, qed nistieden jiena lil kulħadd jiena qatt magħna, illum kien hemm ħafna nies li ltqajt magħhom hawnhekk li qalulna proset tax-xogħol tagħkom biex inkomplu għaddejjin, però huwa importanti li nagħtu s-sostenn tagħna liż-żgħażagħ fil-Partit Laburista anke permezz tal-attendenza f'attivitajiet tagħna. Għal daqstant dan huwa invit lil kull min qed isegwina biex jingħaqad magħna fit-8 nhar il-ġimgħa fil-BMX Track f'Pembroke mal-Prim Ministru, speċjalment il-first time voters, jiġifieri din l-ewwel attività ħad tkun qiegħda immirata b'mod speċifiku għal dawk iż-żgħażagħ li ħajkunu qegħdin jivvutaw għall-ewwel darba fil-25 ta' Mejju.
Għadaqstant, din l-attività li ħatkun prezentata minn Luke Dalli, vera looking forward għalija għaliex qed nippreparaw xi ħaġa verament speċjali. Ċertament li se tkun attività tajba ħafna li x'intom iż-żgħażagħ you always rise to the occasion kif ngħidu bl-Ingliż. Iżda xtaqt insaqsik, intom bħala forum żgħażagħ Laburisti kontu preżenti llum għall-attività fi Pjazza Kastilja. Kif kien is-sentiment u rajna wkoll banner kbir li qal kif iż-żgħażagħ huma ma' Joseph u huma warajh. Kif kien is-sentiment taż-żgħażagħ illum? Lum ħadd pjaċir niltaqa' ma' ħafna żgħażagħ differenti, żgħażagħ li qegħdin iħossu l-pols tal-partit li qiegħed magħhom. U għaldaqstant il-banner li ngħidejna llum ħajkun it-tema l-overarching team li ħankunu qegħdin nużaw f'din il-kampanja. Malta f'qalb iż-żgħażagħ, mhux Malta f'qalb il-Partit Laburista biss, imma b'mod speċifiku ħassejna li kellna nagħmlu dak il-banner, dak il-messaġġ biex nuru li il-messaġġ pożittiv tal-Gvern Laburista qiegħed ukoll għall-qalb ħafna iż-żgħażagħ. U għalhekk stant naħseb il-żgħażagħ li tqajt magħhom illum kienu verament looking forward li jkunu parti minn din il-kampanja u mhux biss ikunu parti mill-moviment illi fetaħ il-bib tiegħu għalihom u looking forward li nilqgħu nilqgħu ħafna iktar żgħażagħ fi ħdan il-forum żgħażagħ Laburisti. Illum anka fir-ritratt rajna bosta żgħażagħ libsin l-aħmar u l-abjad li kienu qed jiċċelebraw fi Pjazza Kastilja sabiex ukoll ikunu jistgħu jiċċelebraw il-kisbiet storiċi li kiseb dan il-Gvern grazzi għall-vot 16 u l-liġi storika li għaddiet is-sena l-oħra sabiex din id-darba fil-25 ta' Mejju jkunu jistgħu jivvutaw għall-ewwel darba żgħażagħ ta' 16 u ta' 17-il sena. Grazzi ħafna Naomi Nħeġġeġ li semmiha tagħna sabiex jattendu l-attività ta' nhar il-ġimgħa fil-BMX track Pembroke, attività daqsxejn differenti iżda ċertament ser tkun interessanti u nħeġġu ħafna speċjalment biex iż-żgħażagħ imorru jattendu u jilqgħu lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Grazzi ħafna Naomi. Naddu issa nerġa' ngħaddi l-linja lil Pablo. Grazzi ħafna Rebecca ħanaddu għal ftit momenti ta' pariri kummerċjali mbagħad lura mal-mistidna tagħna. Semmek il-forum żgħażagħ Laburisti nħeġġiġkom tattendu nhar il-ġimgħa filgħaxija dik attività waħda mill-ħafna attivitajiet li qed jiġu organizzati immirata partikolarment taż-żgħażagħ nħeġġiġkom li tattendu bħalma nħeġġiġkom biex tattendu nfakkarkom għada il-programm 2505 joħroġ mill-istudio inkunu magħkom ħażebbuġ fis-sitta ta' filgħaxija u nfakkarkom li l-Prim Ministru se jkun is-siġġiewi fil-ħamsa u nofs, jiġifieri żewġ attivitajiet oħra fid-djarju tal-attivitajiet li qed jorganizza il-Partit Laburista. Qed nitkellmu mal-mistidna tagħna dwar diskors li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat u referenza li għamel għaliha il-Prim Ministru kien propju dwar kif matul dawn l-aħħar snin, matul dawn is-sitt snin tlaqna minn sitwazzjoni ta' staġnar għal sitwazzjoni ekonomika b'saħħitha li tkatret il-ġid li minn dan il-ġid imbagħad permezz ta' tliet surplus konsekuttivi li f'realtà jeżistu għaliex hemm min qed jgħid li sanzitra ma jeżistux, imma l-effett ta' dan is-surplus rajnieħ għaliex tqasmu għand il-pensjonanti tagħna, għand l-istudenti tagħna u ħa naraw dina s-silta mid-diskors tal-Prim Ministru. Fil-passat għalolna id-dejni ħalsu ħolidna u lidna. Aħna dawk l-ulid. U dak id-dejn li ħallewna veru qed inħalsuh. Iżda kontrarju għal ta' qubilna li l-ulidna mhux dejn se ħallulhom flus u ġid x'jinvestu. Għaliex irridu il-ġid għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Għalhekk ukoll
nistgħu naħsbu fil-progress soċjali u fil-kwalità tal-ħajja li ngħidu lill-min qed iħossu mhux qed ilaħħaq mal-pass tal-progress. Robert, minn excessive deficit procedure li konna nisimgħuha regolarment għal surplus, għal ġid li tqassam mal-familji dan 50 snin. Minkejja li sar ħafna investiment, ġifieri mhux rekkinna mingħajr ma sar l-ebda investiment fil-pajjiż, anzi, minkejja l-investiment xorta kellna dan is-sir. Ekku, minnar ma ġew introdotti miżuri ta' awsterità. Għaliex inti stajt l-excessive deficit li konna qegħdin fih, tnaqsu billi żiet it-taxxi, tnaqsu billi tafas lin-nies iżjed tieħu mingħand in-nies iżjed, bil-mudell li użajna kien bil-kontra, l-investejna fin-nies. Illi naqqasna l-piżijiet fuq in-nies, naqqasna l-piżijiet tad-dawlu l-ilma, naqqasna l-piżijiet tat-taxxi, żidna l-pensjonijiet, tellajna s-ceiling tat-taxxa biex ma jinqabdux il-pensjonijiet, il-ceiling tat-taxxa fuq il-pensjonanti huwa ta' 13,000 euro li hija l-ogħla pensjoni, ġifieri dawn huma kollha miżuri waħda wara waħda wara waħda. Żied magħhom il-child care xejn. Li waħda meta taqgħodhom kollha flimkien, ir-riżultat finali tagħhom x'kien? Kien illi minn tant deficit nirreġistraw għal dawn l-aħħar tliet snin surplus, surplus, surplus. U dan is-surplus jgħid xejt il-kapital oppożizzjoni huwa ċertifikat mill-Eurostat. Huwa t-tieni l-akbar surplus reġistrat l-Unjoni Ewropea fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, ġifieri ara minn fejn tlaqna, ara fejn qegħdin illum u f'medda qasira ta' 6 snin għax tajjeb illi nfakru. Illi dan il-progress enormi ma ġiex reġistrat fuq xi medda ta' 25 sena imma fuq medda ta' 6 snin. Meta huwa allura meta inti tara dak il-progress aggressiv fil-verità, il-bidla li kellna f'pajjiżna kienet waħda qatt jiġi żmien meta nirriflettu fuq dawn is-6 snin u ngħidu ma kif irnexxielna nagħmlu daqstant ħafna f'perjodu daqshekk qasir. Issa huwa veru illi dak il-progress ekonomiku maġġel ġab miegħu sfidi ġodda. Il-tkabbir fil-settur tal-kostruzzjoni. Niftakar il-Malta Developers Association fl-2013 kienet tgħid il-frażi industrija ta' kostruzzjoni fl-ITU. Illum għandna tkabbir fil-settur illi huwa bla preċedent. Dak it-tkabbir ġab miegħu sfidi ġodda, sfidi ambientali, sfidi ta' żvilupp aktar sostenibbli, sfidi ta' kirjiet għoljin, u dak huma l-sfidi ġodda li jħoloq il-progress illi rridu naffrontaw għas-snin li ġejjin, mhux billi tgħid ma jeżistux, billi tgħid għandna dal-sfidi ġodda u rridu nsibu s-soluzzjonijiet għalihom. Hekk jimxi gvern serju u għalhekk aħna gburin u entużjasti li nħarsu l-qudiem biex inkomplu ntejbu il-pajjiżna. Fit-tmexxija ta' dawn is-snin naturalment kien hemm Joseph Muscat għamel referenza għal dan Frans Timmermans. Today Malta is in a much better place than it was 5 years ago. But Malta can be in an even better place in 5 years' time if you give your trust, if you give your support to Labour, to Social Democrats and to socialists everywhere. We will make sure your dreams about equality, about social justice, about a better environment, about better public transport, all these things that Malta need will be realised under the guidance of Joseph Muscat and the Labour Party here in Malta. Mek referenza u kol minant Frans Timmermans sa xol li sar matul dawn is-snin. Il-Malti mirana iħobb il-gerger, sa jankunu ċari dina minew l-dinja, sewa il-Malti igor għal kull ħaġa. Però, u din xi ħaġa li kienet qed tiġi riflessa matul dawn il-ġranet. Inti x'tippreferi itgor għaliex għandek possibilità li titlef il-ġob u allura m'għandikx għażla ta' fejn issib ġob ieħor. Jew inkella tippreferi li għandek il-ġid, għandek l-għażla ta' fejn tista' tmur anke żgħażagħ b'mod partikolari, l-għażla ta' fejn tippreferi tmur taħdem. Mhux skont ir-restrictions li għandek imma skont il-kapaċitajiet għandek l-għażla. Eħe, hemm sfidi ġodda li rridu nħabtu wiċċna magħhom, però din kienet ukoll għażla li għamel referenza li għall-Prim Ministru. X'tippreferi? Kif konna ftit ta' snin ilu? Jew inkella illum li għandna ċertu ġid, ċertu kumdita u għandek ċertu għażla, però minkejja dan hemm ċertu sfidi. Ħammur pass lura, Pablo, x'differenza minn meta jiena kont żagħżugħa u kont nisma' esponenti tal-gvern jgħidu id-dejn iħallsuh u liedna u lied u liedna. Allum iż-żgħażagħ li kien hemm fi Pjazza Kastilja jisimgħu dak id-diskors b'viżjoni b'ċertezza fejn sejrin, b'ċertezza illi
hemm il-ġid xi tqassam għaż-żgħażagħ, x'differenza. Aħna fi żminna mhux ta' bxej kultant ingergru għaliex aħna esperjenza jiena meta konna żgħażagħ daw it-tip ta' diskorsi negattivi. U l-għażla ma kienx hemm. U l-għażla ma kienx hemm illum il-ġurnata għar-risposta tal-mistoqsija ta' Dr. Joseph Muscat li għamel waqt l-uq tal-konferenza nhar il-Ħadd xi preferu ux lil-Dr. Joseph Muscat jew lil-Dr. Adrian D'Elia bid-diskors pożittiv li għamel illum u ż-żgħażagħ li kien hemm żgur li hija l-għażla awtomatika li hija Dr. Joseph Muscat. Għaliex jekk aħna nippreferu li jkollna il-ġid, jekk aħna nippreferu li jkollna għażla ta' xogħol kif semmejt inti, żgur illi Dr. Joseph Muscat huwa l-persuna li tista' tipprovdi din is-sigurtà li ż-żgħażagħ u mhux li ż-żgħażagħ biss, anke lill-pensjonanti bieraħ smajn ukoll jitkellem mal-pensjonanti, jitkellem dwar il-pensjonijiet li żdiedu f'dawn l-aħħar ħames snin kull sena u qalhom dan li tajnikom huwa ħafna, però huwa xejn ħdej dak li għadna rridu ntukom. Debora, semmejna ż-żgħażagħ, l-innovazzjoni u allura sfida ġdida hija li l-edukazzjoni tagħna trid issa tissaħħaħ għaliex hemm xogħlijiet ġodda li qed joqorbu lejn pajjiżna li forsi maħniex armati għalihom. Dawn huma l-għażliet li rridu nagħmlu bħala pajjiż fejn se mmorru xogħodha se nagħtu lill-żgħażagħ tagħna biex għadha pitada jkunu jistgħu jsibu dawn ix-xogħlijiet innovattivi. U llum għandhom ukoll referenza għal dan, Prim Ministru, għall-żgħażagħ tagħna biex jitfgħu magħhom hemmhekk u jitħlu f'dan is-settur innovattiv li qed jersak beġġaru lej pajjiżna. L-isbaħ ħaġa u l-iktar ħaġa li kienet toġobni fil-gvern u għalija kienet xi ħaġa li konna rat entużjażmani hi l-pjan illi kellu għandu llum il-ġurnata il-gvern. Jiġifieri, għalkemm in-nies xi kultant jaħsbu kemm sejr intajjeb qisha din b'xi benevolenza hekk taqom is-sema. Il-verità hi li l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb għax ikun hemm pjan. Bħalma qal il-Prim Ministru biex inti tagħti lin-nies trid tkun l-ewwel ħloqtu l-ġid, dan il-gvern ra kif għamel u ħoloq il-ġid mhux billi għamel iktar taxxi, kien innovattiv u stess biex jibda biex jiġbor il-flus biex ikollu xi rox fuq il-poplu. U din l-innovazzjoni issa qed jgħidilna għandna ż-żgħażagħ tagħna li hemm bżonn li jimxu fuq dan il-pass li jkunu innovattivi li jidħlu għal xogħlijiet ġodda. Il-gvern se jippreparalhom dik it-triq għalilna se jissibuna warajkom biex aħna ngħinukom mhux se nħallukom timirħu weħidkom biss mitluqinek qishom tridu tagħmlu xi ħaġa ġdida u aħna m'għandkomx is-support tagħna. Dan il-gvern qed jippjana għal dawn l-eventwalitajiet ukoll, għal dawn l-affarijiet illi se jkomplu l-progress tal-pajjiż, illi se jtuna iktar xogħlijiet, illi se jkabbru l-ispettru ta' xogħlijiet li ż-żgħażagħ Maltin jista' jkollhom u l-gvern se jkun qed jgħin. Hija importanti wkoll l-entużjażmu li bih il-gvern jaħdem f'dawn is-setturi. Importanti għaliex iż-żgħażagħ tagħna jistgħu jaraw futur. Jistgħu jaraw futur. Jien għandi tifel ta' 13-il sena. Mhux kultant jgħid li ma inti taħseb li just the traditional jobs huma l-iktar importanti, aħna ż-żgħażagħ tal-lum inħarsu b'mod differenti. Issa jiena m'iniex l-iktar qom li forsi għandu żmien. Imma dan il-gvern dan il-gvern qed ħares il-quddiem bl-ottika ta' ż-żgħażagħ u hija xi ħaġa sabiħa li jkollu gvern li ħares dal-entużjażmu li jkollu ż-żgħażagħ ukoll mhux biss f'qalbu imma f'moħħu qed jippjana għalihom ukoll u naħseb illi dan il-ġid illi dan il-gvern krea huwa ġid illi jista' jibqa' jiġi kreat għax ġieli nisma' nies jgħiduli imma jista' l-gvern jagħmel iktar ġid milli fil-fatt diġà għamel jew se nieqfu sort of nagħmlu l-ġid. Le, il-ġid tista' tagħmel iktar imma trid tkun innovattiv. Ma tistax tħares bottika tal-bieraħ biex tilqa l-isfidi tagħha. Definitivament. Grazzi ħafna. Debora, ħanaddu għal Rebecca li se tagħti daqqa tajn lejn uħud mill-ġurnali lokali u kif rrapportaw propju l-attività kbira li kien hemm fi Pjazza Kastilja l-Belfalletta. Rebecca. Ekku, kifet tajja pinti Pablo wara diskors daqshekk mistenni mill-Prim Ministru Joseph Muscat kienu ħsejru jkun hemm referenza għalija f'xi online portis kif ukoll fuq il-medja soċjali ġifieri minn diskors daqshekk mistenni ser ikun hemm min juhu spunti minnu u janalizzah
u anka jirriportaħ fil-online portals u fil-media houses. Nadim l-ewwel għall-artiklu rapportaġġ ta' Times of Malta fejn il-headline tgħidilna kif l-għażla prinċipali fil-25 ta' Mejju hija għażla ċara bejn min joħloq ix-xogħol u min jiżra l-firda, bejn min joffri tama u min joffri viżjoni, bejn min jaħdem bl-imħabba u min jaħdem bl-erja. Fil-fatt blejra, fil-fatt ukoll fit-Times kienu ħadu xi ftit spunti mill-kummenti ta' Frans Timmermans li huwa l-kandidat tal-Parlament tal-Partit Soċjalista fl-Unjoni Ewropea, fejn il-kumment ta' Frans Timmermans hawnhekk fuq it-Times hawn miktub kif il-Partit Laburista f'Malta ittrasforma lil dan il-pajjiż biex sar ġojjel fl-Unjoni Ewropea. U barra minn hekk dan huwa grazzi għall-ħidma li sar mill-Partit Laburista sabiex għamel daqshekk kisbiet kbar f'dawn l-aħħar snin. Barra minn hekk it-Times ukoll tirrapporta kif wasal iż-żmien biex l-Ewropa tkun aktar soċjalista. Dan huwa l-klejm ta' Frans Timmermans li huwa wkoll il-Viċi Kummissarju tal-Kummissjoni Ewropea u fejn hu qal ukoll li dan huwa mument kruċjali ħafna għall-Ewropa għaliex Malta titkun ukoll waħda minn dawk illi tmexxi l-valuri fundamentali Ewropej. Għaliex rajna kif dawn l-aħħar snin Malta bdiet tuħu aktar rwol ta' leadership, speċjalment meta għandu x'jaqsam ma' soluzzjonijiet dwar l-immigrazzjoni għaliex aħna bħala iżola żgħira fil-Mediterran aħna konna qed inkunu qed nintlaqtu mill-problemi tal-immigrazzjoni u rajna kif Malta għal lavori aħna l-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea ħadna rwol ta' tmexxija u Frans Timmermans ukoll qal kif dan huwa mument kruċjali fejn Malta tista' tuħu l-lead f'dawn l-affarijiet. Barra minn hekk Frans Timmermans ikkonkluda d-diskors tiegħu fejn ħaġġeġ lil kulħadd biex joħroġ jivvota fil-25 ta' Mejju u jivvutaw għall-Partit Laburista għaliex f'opinjoni ta' Frans Timmermans huwa l-Partit Laburista biss il-Partit Progressiv f'Malta li jista' jkompli jġib dawn il-kisbiet. Ngħaddu issa għall-Independent fejn hawnhekk il-headline tal-Independent tgħidilna kif il-viżjoni ta' gvern laburista hija bbażata fuq tliet pilastri. Illum il-Prim Ministru qal kif il-viżjoni ta' dan il-gvern hija bbażata fuq l-infrastruttura, l-inklużjoni u l-innovazzjoni. Fil-fatt il-Prim Ministru għamel enfasi fuq il-fatt li mal-Partit Laburista ta' fejn intiqiegħed għaliex għandu viżjoni għall-pajjiż u fil-fatt illum elenka numru ta' punti dwar l-innovazzjoni, l-infrastruttura u anke l-inklużjoni. Saħaq kif fejn irid jieħu lil dan il-pajjiż u fejn jixtieq jara li nagħmlu naqra improvements. Speċjalment il-Prim Ministru tkellem dwar il-fatt li f'Malta qed inwettqu l-ġustizzja soċjali, qed nagħmlu enfasi fuq il-mobilità soċjali, kif ukoll għamel referenza għall-akbar investiment li qatt sar fil-housing soċjali f'dawn l-aħħar 40 sena. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-ġid għall-ġenerazzjonijiet futuri li fil-fatt dan il-partit neħħa il-mentalità li ser inħallu d-dejn biex ħalsu l-uliedna iżda ser inħallu għall-ġenerazzjonijiet futuri ġid biss. Naddu issa għal Malta Today fejn hawnhekk fuq dan il-ġurnal kien hemm referenza għal spunti li il-Prim Ministru għamel waqt id-diskors tiegħu, spunti li kellhom laqta Ewropea. Palma nafu illum hija l-15 anniversarju mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. U għalhekk hawnhekk fil-Malta Today tat importanza kbira dwar din is-sezzjoni tad-diskors tal-Prim Ministru. Fil-fatt waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru wassal il-messaġġ ta' moviment li ħaddan il-valuri Ewropej. Huwa qal kif inutli wieħed jitkellem fuq il-valuri Ewropej u tilaba tal-Ewropew jekk inti tipprova tbeżda bil-barranin u tiżra l-mibeda lejn min mhux Malti. Fil-fatt il-Prim Ministru qal kif issa iktar minn qatt qabel Malta hija parti mill-familja Ewropea għaliex aħna serna parti mill-kontinent u mill-Unjoni Ewropea. Love in Malta wkoll għamlet referenza għal dan il-parti ta' diskors tal-Prim Ministru fejn qal kif il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif aħna bħala l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea u rejna kif aħna nistgħu nieħdu l-lead f'ħafna minnha mill-affarijiet u nsibu soluzzjonijiet għaċ-ċittadini Ewropej. Iżda barra minn hekk naħseb spunt importanti li Love in Malta rapportat kien il-fatt li qal kif Valletta is in absolute party mode as Labour gears up for campaign mass meeting. Dan l-artiklu jurina boss ta' ritratti ta' nies li b'sin l-aħmar u l-abjad il-kuluri ta' Malta qed jiċċelebraw is-suċċess ta' dan il-pajjiż u anke jiċċelebraw jum il-ħaddiem u s-suċċess li ksibna kollha flimkien. Ovvjament din kienet waħda mill-attivitajiet li ser naraw matul din il-kampanja bdejna l-vjaġġ għal 25 ta' Mejju, iżda ovvjament ser ikolna aktar attivitajiet nirrapportaw hemmhekk qed naraw fuq l-iscreens tagħkom kif il-ritratt ta' Pjazza Kastilja mifquqa nies il-baħar ta' aħmar ovvjament
ovvjament kien hemm entużjażmu kbir u kif il-fatt kien hemm isu arja ta' parti għax hija campaign mode li dħalna fiha. Minn hawnhekk nagħlaq l-analiżi tal-medja, tal-online portals li kellna dalgħodu li kellna ftit sigħat ilu wara diskors għall-Prim Ministru u ngħaddu biex inkomplu bid-diskussjoni. Grazzi ħafna Rebecca, interessanti ferm kif ġi rapportat diversi ritratti lil-wins bih li kienem fi Piazza Castiglia. Signor Rosanna Fitmim, però ixtaqt li fl-aħħar kummenti konklusivi tagħkom l-appell għal Maltin kollha li qegħdin jarawna infakru l-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew kif ukoll il-Kunsilli Lokali. Għandna madwar kważi 400 kandidat, rekord ukoll minkejja snin. Normalment tkun fil-gvern ikollok nuqqas jew tibda tbatti qed naraw li minkejja sitt snin qed niksru records anke f'dak li huma kandidati li se jikkontestaw għal din l-elezzjoni. U allura l-importanza li mod partikolari fin-naħa t'isfel ta' Malta fejn rajna dan il-manuvrar biex fit-23 lokalità li kieku kien għall-Partit Nazzjonalista elezzjonijiet ma jsirux l-importanza illi nagħtu risposta kif għamel diġà ċena li għarobert. Naħseb aħna rridu nużaw il-vot tagħna tajjeb. Rridu nagħtu risposta lil min din il-kelma demokrazija li tant suppost jemmen fiha jgħidha biss u ma jattwaħħiex. Aħna partit illi aħna demokratiku li d-demokrazija nemmnu fiha, l-elezzjonijiet nemmnu fihom. Dak li r-riżultat tal-elezzjoni naċċettawh, emmin elezzjonijiet anki fiħdan partit baqas issadu maċċettaħomx, aħna nibqgħu inħarsu lejn l-elezzjonijiet bħala l-fehma tal-poplu u naċċettaw dak ir-riżultat. U huwa importanti li nħarsu lejn il-kandidati kollha tal-Partit Laburista li kif qed tgħid inti sewwa mhux tal-li battejna, tal-li mimlijin enerġija, mimlijin enerġija ġdida biex inkomplu fuq dak li diġà wettaqna. Malta f'qalbna hija tema sabiħa ħafna, jiena waħda mill-temiet l-iktar li kont inħobb kienet Malta tagħna l-kol, però din it's a very, very close second għaliex naħseb illi tappella għas-sens ta' umanità u umanizmu li għandna aħna u sens ta' patriottiżmu li aħna dak li nagħmlu nagħmlu għall-pajjiżna u jekk dawn id-deċiżjonijiet fejn jidħlu elezzjonijiet fejn jidħlu għażliet tagħna bħala Maltin nagħmluhom b'Malta f'qalbna, naħseb illi jerġa' jkollna riżultat isbieħ għas-snin li ġejjin. Jiena ħadd pjaċir li minn dawk l-erba' kważi 400 rappresentanti li għajkun għet jikkontestaw il-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali 24% kienu nisa, għalhekk kważi żidna dak l-ammont b'10% u terz minn dawn bil-kontra tal-artiklu li ħareġ ftit ilu fuq in-Nazzjon li l-ebda partiċipanta tal-idma toħroġ għal dawn l-elezzjonijiet, terz minn dawk il-nisa huma propju tfajlitu nisa li ħarġu mill-programm lead. Diġà bdejna naqtaw il-frott ġifieri. Qed naqtaw il-frott u dan il-programm lead, il-frott tal-programm lead mhux ħajqafgħu għaliex l-interess tan-nisa li daħlu għall-programm lead mhux bil-fors dejjem kien il-Kunsill Lokali jew l-MPs li tlieta mill-kandidati ħarġu wkoll mill-lead, hemm ukoll elezzjoni ġenerali li jmiss li hemm nisa fil-grupp tal-lead illi l-interess tagħhom dejjem kien li ħorġu għall-elezzjoni ġenerali. Għalhekk l-appell tiegħi huwa palta Debora u naħseb ħajkun palta Robert u kolli fil-25 ta' Mejju nivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista li noħorġu biħġarna speċjalment fin-naħa tas-Sawt bħalma qal il-Prim Ministru għal il-manuvri li provaw isiru nitfuhom u naħseb li meta jkollhom id-diskorsi il-membri parlamentari nhar ta' ħaddi dejjem jispiċċaw bl-appell il-Prim Ministru biex jibqa' u jbiddel id-deċiżjoni tiegħu. Naħseb aħna bħala kostitwenti u bħala votanti l-appell tagħna lill-Prim Ministru nistgħu nagħmluh ukoll fil-25 ta' Mejju billi noħorġu biħġarna u nivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nuru lil Dr. Joseph Muscat li Malta t'għandha bżonnu. Kelzafna minn għandna Robert. 399 kandidat f'isem il-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Numru brillanti, 32% minnhom kandidati żgħażagħ. Grazzi għall-ħidma illi wetta il-forum żgħażagħ Laburista. Minn hawnhekk insellem minnhom il-kumitat kollu tagħha tal-ħidma tagħhom ħidma innovattiva u kolli ngħid l-idejat brillanti li joħorġu minn dan il-forum żgħażagħ Laburista. Elezzjonijiet interessanti għax mhux biss iż-żgħażagħ ta' 16-il sena l fuq se jkollhom id-dritt li jivvotaw għat-tieni darba, imma wkoll jikkandidaw ruhom.
U għanna fisimna fisem il-Partit Laburista żewġ kandidati bejn 16 u 18 il sena li se jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Naf xi stoffa jsarfu, nafhom, u il-livell huwa inkredibbli, għalhekk nemmen li dawn huma l-elezzjonijiet ta' żgħażagħ. Kemm fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali wkoll għandna żgħażagħ bħala kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, nemmen ħafna fil-viżjoni ta' żgħażagħ li jkunu protagonisti għall-futur ta' pajjiżna. Meta qed nara l-ġenerazzjoni ta' eċċellenza, ġenerazzjoni superjuri, tant titgħallem idejat, tant iħu spunti li fihom tista' timraħ il-qudiem, il-viżjoni ta' żgħażagħ għall-pajjiżna, il-mod kif iħarsu lejn il-futur ta' pajjiżna hux ħaġa eċċezzjonali u tant għamilni gburi li għandna forum fil-Partit Laburista li tant jaħdem b'mod b'saħħtu. U tant hu effettiv fil-ħidma tiegħu naħseb il-forum żgħażagħ Laburisti llum iddistingwa lilu nnifsu. Bħala forum, bħala ta' idejat ta' li jiġbed kandidati tajbin, li għamel training ta' kandidati tajbin. U naħseb li daw l-elezzjonijiet anka r-riżultati se jkunu propju konferma ta' kemm iż-żgħażagħ huma verament mhux biss il-futur ta' pajjiżna huma wkoll il-preżent. Sinjuri, nirringrazzjakom li kontu magħna, nawguralkom kumplement tal-festa tajba l-ftit li fadal minna. Grazzi ħafna li kontu magħna minn hawnhekk issa ngħaddi għal Rebecca u wasalna biex intemmu l-programm tagħna, però qabel nagħmlu dan infakkarkom illi għada il-programm 2505 se jkun fil-pjazza ta' Ħażebbuġ fil-sitta ta' filgħaxija u nfakkarkom il-Prim Ministru ħajkun fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija s-siġġiew allura żewġ appuntamenti illi m'għandkomx titilfu se nkunu qegħdin inkomplu naġġurnawkom b'diversi attivitajiet matul il-programm tagħna. Illum waqt il-programm għamilna ċenna l-diversi spunti mid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Illum il-Prim Ministru għamil referenza għal tliet pilastri importanti l-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklużjoni. Mal-mistinna tagħna diskutejna dan kollu iżda se nixtieq ngħaddi għall-aħħar filmat mid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat fejn ħeġġeġ il kulħadd sabiex joħroġ jivvota fil-25 ta' Mejju. Naraw flimkien. L-għażla hija ċara. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min joħloq ix-xogħol u min jiżra l-fidra, firda. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min joffri t-tama u min jitkellem dwar il-biża. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn min jemmen fl-inklużjoni u min irid l-iżolament. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija dwar min jaħdem għall-imħabba u bl-imħabba u min jaħdem blejra. U għaliex lill-Malta u għawdex inħobbuhom ngħidilkom ukoll l-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn Joseph Muscat u Adrian D'Elia. Għalhekk ejja nkunu flimkien f'din il-prova oħra illi qed jitlobna l-poplu Malti u Għawġi dall-appuntament ieħor mal-istorja ta' pajjiżna għaliex ħbieb tiegħi ejja nerġgħu nkunu protagonisti u mhux spettaturi ejja nkunu flimkien bħala Malta tagħna l-kol li qed tgħix l-aqwa żmien għaliex għawdex huwa f'qalbna. Iż-żgħażagħ huma f'qalbna, il-pensjonanti huma f'qalbna, il-middle class hija f'qalbna, il-ħaddiema huma f'qalbna, il-familji huma f'qalbna, l-Ewropa hija f'qalbna, imma fuq kollox Malta hija f'qalbna. Dak kien tmiem id-diskors b'saħħtu li wasal il-Prim Ministru propju f'Prazza Kastilja ftit tal-ħin ilu li konna qegħdin nanalizzaw ukoll flimkien mal-mistiedna tagħna. Wasalna fit-tmiem, Rebecca. Ekku, messaġġ b'saħħtu li rajna mrant il-Prim Ministru messaġġ pożittiv. Malta f'qalbna hija mhux biss lajta tal-Partit Laburista iżda wkoll lajta tal-Unjoni Ewropea. Wasalna fit-tmiem, nirringrazzjaw lill-sponsors tagħna u xejn. Ekku, lill-Gilda ta' Ħwejġi u lill-Marks & Spencer ta' Ħwejjeġ, Pablo lil Tata Italja għal Azraben tiegħi u Inglot Malta għal xari u għall-makeup. Ifakrukom għada se nkunu fis-sitta ta' flaġija taħt it-tinda u xejn. Ekku, nħeġġukom tattendu il-Prim Ministru qabel se jkollu se jkun qed jattendi u jiltaqa' mas-siġġiewin fis-siġġiewi fil-ħamsa u nofs sa' flaxija, żambat se jkun taħt it-tinda magħna f'Ħażebbuġ. Nħeġġukom sabiex tattendu dinja waħda mill-attivitajiet li ser ikollna ma
matu l-kampanja siħħaġ. Birna l-ħedġukom tattendu tkunu maħna għada fħazzebuċ. Ej, għulta għu maħna, grazzi li kontu maħna, natukom il-komplementa l-lejla tajba u l-komplementa l-ftizijat li fadal mil-festa. L-lejla tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play. One ser iwassal xandira politika. L-ugwaljanza, il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali. It-tlett prinċipji tal-movement tagħna li flimkien mal-għaqda nazzjonali jagħmluna gburin li aħna Maltin u gburin li aħna Ewropej. L-ugwaljanza għaliex inħossu li kulħadd għandu jkollu l-istess opportunitajiet jekk hux mara jew raġel jekk hux minaħa jew oħra tal-pajjiż jekk hux senjur jew fqir. Il-mobilità soċjali għaliex irridu li wliedna jimxu l quddiem aktar milli rnexxejn aħna u qed noħolqu middle class ġdida għalihom. Il-ġustizzja soċjali għaliex għalina mhux aċċettabbli li min jaqalura ninseħ warajna iżda rridu ngħinuh u jekk hemm bżonn inġorruh magħna wkoll. Dawn huma l-valuri li jagħmluna soċjalisti, li jagħmluna progressivi, li jagħmluna Maltin u jagħmluna Ewropej. Diġà,
għanna prova ta' kemm din l-attitudni tista' tmexxina l-qudiem bħala poplu. Kull darba li ħsibna u ħdimna bħala poplu wieħed, għamilna tibdilet kbar storikament, anke reċentement.